Il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti, nedew abbozz għal konsultazzjoni pubblika dwar l-istatus tal-artist li se jara l-introduzzjoni ta' miżuri ġodda għall-artisti fis-snin li ġejjin. Dan fil-waqt li miżuri li diġà qegħdin fis-seħħ jiġu nfurzati ħalli jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' kull min jaħdem fis-settur artistiku. B'hekk, b'dan l-abbozz, se tinħoloq sistema holistika b'liġijiet li jaħdmu id fit mal-artist. F'kummenti ma' One News, id-Direttura għall-Fondi u l-Istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, Marian Kawki, saħqet li dan l-abbozz mhux biss se jkun ta' benefiċċju għall-artisti iżda anke għal min jħaddimhom. Hemm affarijiet li diġà jeżistu fil-Kostituzzjoni fil-leġiżlazzjoni tagħna jinnaf bħal libertà tal-espressjoni, il-proprjetà intellettwali, iżda se nkunu qed napplikawhom speċifikament għal dan is-settur kulturali u kreattiv. U hemm anke għanijiet oħra bħal prattiċi ġusti. Hemm diversi għanijiet fejn l-artisti ħajkunu nkunu qed ngħinu biex nipprofessjonalizzaw is-settur u l-ħidma tagħhom. Matul is-sitt ġimgħat li ġejjin, il-Kunsill Malti għall-Arti se jilqa' l-ħsibijiet tal-pubbliku sakemm dan l-abbozz ikun iffinalizzat. Il-pubbliku ġenerali huwa mistieden li jagħti l-feedback tiegħu biex propju mbagħad jiġi mniedi il-charter, il-karta finali f'Ottubru li ġej waqt is-simposium li jorganizza l-Kunsill Malti għall-Arti. Matul dan is-simposium ħajjiġi ffirmat dan iċ-charter propju mill-entitajiet